Is-sena 2025 kienet waħda li żiedet l-effiċjenza fil-qrati lokali dan hekk kif ġew deċiżi aktar minn dawk li ddaħlu kemm fil-qasam ċivili kif ukoll f'dak kriminali. Min ċifri li kiseb One News mill-Ministeru għall-Ġustizzja jirriżulta kif fil-qasam ċivili issa l-oħra ġew irreġistrati 6,078 kawża ġdida waqt li ġew deċiżi 6,448 jew mal-400 kawża iżjed dan fil-waqt li fil-qasam kriminali 1,580 inkjesta ġew deċiżi kontra 724 ġodda. Fl-appelli inferjuri ġew deċiżi 314 il-każ kontra 269 appell ġdid li ddaħħal. Issa l-oħra wkoll kienet waħda rekord fin-numru ta' ġurijiet li saru l-ogħla rata fl-aħħar 15-il sena. Fosthom ġurijiet ta' profil għoli bħal dak fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja u l-avukat Karmel Kirkop. Dwar dan tkellimna mal-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard. Is-sena 2025 minna nnifisha kienet ukoll sena sinifikanti li fiha komplejna wettqu riformi storiċi inkluż dawk li ħolqu l-ispeċjalizzazzjoni fil-kamp tal-inkjesti maġisterjali, ir-riforma nifisha fl-inkjesti maġisterjali, imma wkoll il-fatt li fil-Parlament ressaqna bozz importanti bħal dik li hija l-qorti kummerċjali li hija speċjalizzazzjoni oħra flimkien ma' numru ta' riformi oħrajn illi issa fi żmien li ġej ċertament se jkunu qed iħallu l-impatt tagħhom ukoll fuq is-sistema tal-ġustizzja f'pajjiżna. Tkellimna wkoll mal-kap eżekuttiv tal-Aġenzija għas-Servizzi tal-Qrati Vanessa Grek. Is-sena li ġejja nkomplu naħdmu fuq iktar riformi li għandhom jiġu implementati fosthom fil-Qorti tal-Familja, fil-Qorti tal-Kummerċ, liġi li diġà ġiet għaddiet mill-Parlament tal-Tribunal tat-Talbiet Żgħar, kif ukoll iktar infrastruttura u proġetti ġodda fosthom il-Qorti ta' Għawdex li bħalissa dejjem bil-ħidma fuqu u proġetti oħrajn il-Qorti tal-Kummerċ u binjiet oħra relatati max-xogħol tagħna.